Il-Partit Laburista l ustin jisħaq fuq il-bżon li kunem sistema obbligatorja li bija pajizi Ewropej jienu l-pajizi bħal Malta li jiffaċaw influss għawi ta' migranti irregolari. Lorenz Gonzi għabat firma fissem pajizna għal-pat fuq il-burden sharing volontarju u prezentaħ bħala kizba kbira u soluzzjoni għal-problema ta' għana ta' influss kbir ta' migranti irregolari. Saftit jimil waqt id-diskussjoni fil-Parlament wara il-mozzjoni fuq l-osma tal ġustizja u l-intern, kienu diversi rkellima tal-gvern li b'mod euforiku tkellmu dwar il pat tal-Burden Sharing volontarju. Il-problema tal-immigrazzjoni irregolari f'pajjiżna baqet tant li anki l-Kummissjoni Ewropea ħarġet tajt li l-Burden Sharing volontarju falla. Fil-fat, mill bidu tas sena lawn, f daħlu aktar min t-mimmit immigranti regolari. F-dan żmien kienu l-Istat Uniti li ħadu aktar immigranti regolari minn pajizna mill ħadu il-pajizi kolla tal-Unjoni Ewropea f'daqqa. Rapport li fiħi kien involut l-Europarlamentari Nazzjonalista David Kaza issa għet jirrakomanda li t fis sistema ta' burden sharing obligatorja. Aktar minnek, issa il ħareċ il-Ministru Krissajt jikritika il-mekkanizmu u regoli ta' trattat ta' Dublin f'dan il-rigward. Dan kollu jgħid il-partijt laburista juri kem kellu raġun fil-pozizjoni li dejjem ħafu l-immigrazjoni regolari f'pajizna biex ikunaw sistema obligatorja ta' burden sharing fil-waqt li jikxef nuqqasijiet tal-Gvern Nazzjonalista meta qis il-pat tal-burden sharing volontarju bħala xi kisba kbira. Sinifikanti u kol jajt il-partijt laburista l-gvern il bħal donnu reġa qaqat informalment id-dekasteri tal-ġustizja u l-intern, meta fuq l-immigrazzjoni irregolari jider li ġin karigat il-ministru Chris Sight, li waw il-ministru responsabli għal-ġustizja.